it 23 ta' frar id-dinja tfakkar jum il-ġustizja soċjali sa' biex kull pajis jassigura drittijiet universali ta' kull persuna. U propju biex tiġi diskussa din it tema tant importanti, jesċedaw minister Ivan Bartolo sejja konferenza fil-Kamra tal-Oppozizjoni bejn diversi persuni mitla fil-sujġet fejn id-diskutew kollu li għandu xansa mal ġustizja soċjali. Fos l-ohrajn, is kem importanti li f'pajjiżna tirrenja t-irrenja l-governanza t-tajba sabiex na t-siguraw li ċittadini, anzijani t u adulti, igawdu mir-rispet. Dawk li partċipaw f'din u konferenza għasmu l-esperienzi ta me tal-taq personi li qed kontinuament anke f stess izzamu mux jisibu lajnuna li jidritta li jom. Nġibdetu koll attenzjoni għannu qasijiet li jom f'kull settur f, f fejn is l-importanza li mhux konna t ekonomiku izzaw kod t-kabbir fil tal-ħajja. Aħna nittama li għajmu kuxjenza u istan nispera li l-kuxjenza waslet. Issa mux kuxjenza bi -e s imma s-sarridu pressjoni biex dak li jint għal -e dak huwa l-iskop u dak huwa l Il-punti kollha li ħarġu minn din id-diskussjoni mistennija jiġu prezentati waqt seduta parlamentari nar il-ħamis li ġej. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm fost l-oħrajn ix-Shadow Minister Stanley Zammit, il-membru tal-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonista Lejon Xiberras u l-President tal-Apan Joe Zaram.